Għandhom 53 u 31 sena il-vittmi tal-inċidenti kraħ li seħħ il-ħadd fil-għaxija fil-limiti tal-Mosta fejn karozza ta' tip Audi A1 u karozza ta' tip Maruti 800 baqgħu deħlin f'xulxin head-on. Il-vittmi ma' u bint minn Ħażabbar, Grazzjella Mallija u bint ta' Felen. Ma li seħ l-inċident, immedjat kien l-intervent minnaħa tat-tobba li waslu fil-post b'numru ta' ambulanzi fl-imkien ma' pulizija u membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Dawn intervjenew ukoll biex mill-karozza nħareġ wieħed mill-katavri maqbuda. Ix-xena tal-inċident kienet waħda ta' tkexkix u l-istaff ta' Mater Dei poġġa fuq allert massimu minħabba d-dimensjoni tal-każ. L-aħħar darba li ġara dan kien fil-każ tal-inċident ta' Paqpaqli. Fost il-persuni li ġew rikoverati b'urġenza l-isptar kien hemm Grazzjella Lusi li għandha 77 sena u t-tifel ta' Felen li jismu Eli. Jidher li fortunatament il-kundizzjoni tat-tifel fl-aħħar sigħat qalbet għall-aħjar. Fil-karozza Audi flimkien ma' sewwieqa mara kien hemm żewġ tfal ta' 10 u 11-il sena kif ukoll tarbija ta' sena. Is-sewwieqa hemm il-Mosta u għandha 31 sena. Il-Maġistrat Charmaine Gallia tmexxi l-inkjesta fil-waqt li aktar investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Intant ma waqfu xejn il-messaġġi ta' appoġġ u solidarjetà lejn il-familja Mallija, inkluż mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Il-vittmi kienu attivisti kbar tal-Partit Nazzjonalista u fost l-oħrajn kienu parti mit-tim ta' volontira li kellhom jgħinu fil-proċessi elettorali relatati mal-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju. Esprima d-dieqa tiegħu wkoll il-President ta' Malta George Vella f'kumment mal-mikrofonu ta' Net News. Għat il-kondoljanzi l-familji tagħhom dan li għandna mimmietu anki l-qraba li ħallew wara, u nisperaw li kemm jista' jkun qed attent biex ma nġibux dal-pujni. Dan affarijiet li ħallu ħafna uġeħ fil-qalb. Min-naħa l-oħra kien hemm reazzjonijiet ta' xokk għal kummenti meqjusa minn ħafna bħala maġla li għadda l-Ministru responsabbli mit-toroq Ian Borg ftit sigħat biss wara li seħħet din id-disgrazzja. Irrid nenfasizza li l-ebda incident ma kellux jaqsam ma' xogħlijiet li għaddejjin fuq it-toroq. Ian Borg għadda dawn il-kummenti meta għadha fil-bidu tagħha l-inkjesta maġisterjali, inkjesta li trid testabbilixxi eżatt kif seħħew il-fatti tal-każ innifsu. F'24 sigħa toroq Maltin ħallew 3 vittmi, iż-żagħżugħa li mietet fl-aħħar ġdid li kienet passiġġiera fuq mutur u dawn iż-żewġ nisa li mietu fl-inċident tal-ħadd fil-għaxija. F'din l-istess triq, 24 sigħa biss qabel, raġel ħelisa ħafif wara li waqa' bil-karozza b'kollox f'gandot kbir fejn għaddejjin ix-xogħlijiet. Iżda pressat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament dwar jekk se jagħmel stqarrija ministerjali dwar l-inċident fatali tal-Mosta, il-Ministru Ian Borg ħarab milli jagħmel din l-istqarrija.